Id-deċiżjonijiet tal-Qorti tal-Ġustizzja jingħataw f'diversi oqsma, imma forsi wieħed mill-iktar sorprendenti huwa l-impatt tagħhom fid-dinja tal-isport. F'waħda mill-iktar kawżi magħrufa tagħha, imresqa mill-futbola Belġan Jean-Marc Bosman, il-Qorti tal-Ġustizzja qalet li l-kampjonati tal-futbol ma setgħux jimponu limiti fuq in-numru ta' plejers barranin. Hija qalet ukoll li s-sistema li tippermetti lil klabb jirrifjuta li jbieħ plejer anki meta l-kuntratt tiegħu ikun skada kienet illegali. B'hekk waslet għaż-żmien ta' trasferimenti ħielsa u permettiet moviment ikbar ta' plejers madwar l-Unjoni Ewropea. Kawżi oħra kkonfermaw l-impatt ta' din id-deċiżjoni fi sport ieħor bħal basketball, handball u l-cricket. U li dawk l-istess drittijiet setgħu jitgawdew minn plejers minn kull pajjiż li kellu ftehim ta' moviment liberu tal-ħaddiema mal-Unjoni Ewropea. Id-dritt tal-Unjoni Ewropea jaffettwa wkoll il-mod kif naraw l-isport. Fl-2011, il-Qorti għatata li s-sidien u l-promoturi tal-isport ma setgħux ibigħu id-drittijiet televiżivi fuq bażi esklużivament nazzjonali u li l-persuni ma setgħux jinżammu milli jużaw il-karti ta' decoders satellitari minn pajjiż differenti tal-Unjoni Ewropea sabiex jaraw il-logħbiet. F'deċiżjoni oħra, il-Qorti Ġenerali konfermat li l-pajjiżi jistgħu jinsistu li l-logħbiet kollha tat-tazza tad-dinja u tal-kampjonati Ewropej tal-futbol jixxandru fit-Televiżjoni free-to-air fl-interess pubbliku. B'dan il-mod, il-Qorti tal-Ġustizzja tiżgura li l-fair play isseħħ mhux biss fil-ground imma wkoll barra minnu.